Gabriel, iċkejken ta' 9 snin li jgħix bħajtu b'kundizzjoni neuroloġika li xxeklu milli jimxi jew iżomm bilanċ. Din is-sena Gabriel flimkien mommu Marcel u missieru Mario kellhom jivvjaġġaw għal xahar sħiħ lejn l-Amerika, il-bogħod minn għajnu qal poħtu Naomi u ħuh Luke. Dan għaliex kellu jagħmel interventi mediċi li jgħinuh jgħix ħajtu b'aktar kumdità. Ovvjament tgħidli intom kontu tafu fejn sejrin, kontu ċerti li speċi kellkom fiduċja fih, is-speċjalist, mela le, imma xorta jibqa' l-fatt li jkun hemm dik it-tbatija ta' qabel għaddit minn ħafna l-familja. Issa hemm dik is-sens ta' serħan il-moħħ, fl-aħħar qisna ġejna fil-post fejn kull familja tisħoq ilha. Gabriel kellu jiġi operat sena qabel iżda minħabba l-pandemija dan ma kienx possibbli. Iktar mattawa l-iktar hemm ċans li t-tifel jiggrava, allura mbagħad dis-sena ddeċidejna jiena u Marcel għedna jiġri x'jiġri dis-sena nagħmlu minn kollox biex immorru. U rnexxiet fl-aħħar mill-aħħar. Wara snin ta' uġieħu żewġ operazzjonijiet, Gabriel beda jqum fuq saqajh. Viżwalment stajt taraħ mal-ewwel. It-tifel dritta, l-busija li kellu marritlu, ġifieri ma baqax it-tifel wara raqda minn bil-lejl kien ikun iggrunċjat. Ġieli konna intuħ il-paracetamol min jaf kemm tilef skola Gabriel, proprju nħabba fek. U issa jiġifieri l-irqad tiegħu taraħ dritt, taraħ relax, inqas tens. Minkejja l-kambjament kbir li għamel, Gabriel għandu triq twila qudiemu. Ma nistgħux nippretendu li għax hemm min jistaqsik mela it-tifel mhux qed jimxi. It-tifel jimxi qed jagħti l-pass. Però hemm fażi ta' riabilitazzjoni. U r-riabilitazzjoni tieħu żmien. Aħna qisna ħanibdew from scratch, ġifieri ħanibdew mill-bidu qisek għandek tarbija ħad tikseb terġa' il-milestones tagħha. Il-ġenituri ta' ċkejken b'kuraġġ ta' sur għalulna li binhom huwa simbolu ta' perseveranza. Ma qatax qalbu, baqa' sejjer, jiġifieri wara t-tieni surgery, propri wara l-perks, xi 4 hours wara eżatt, niżluh mis-sodda u għamel l-ewwel pass. U ġieħu mhuwiex għamel l-ewwel pass. Gabriel qaltilna li qegħdin jiskopru bosta affarijiet ġodda ma' binhom. Fosthom li t-tifel issa jista' jemes. Qabel tela ipassi bil-mod hemm iżna waħda wkoll.